Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza llum hija ġurnata ferjali. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marija Bajjada. Qabel ma nieħdu sehem fil-Qudiesa jew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lill-Efesin. Ħuti, oqgħodu għal xulxin fil-biża' ta' Kristu. Intom in-nisa oqgħodu għal żwieġkom bħalli kieku għal mulej. Għax ir-raġel u ras il-mara bħalma Kristu u ras il-Knisja is-Salvatur tal-ġisem tiegħu. Għalhekk bħalma l-Knisja toqgħod għal Kristu, hekk ukoll in-nisa għandhom joqogħdu għal żwieġhom f'kollox. Intom irġiel, ħobbu min-nisa tagħkom kif Kristu ħabb il-Knisja u taħajtu għalija. U dan għamluh biex qaddisha minaddafa bil-ħasil tal-ilma u l-kelma u biex jressaqha qudiemu din il-Knisja sabiħa bla teba, bla tikmix, bla għajb u b'xejn minn dan imma qaddisa u bla tmaqdir minn ħadd. Hekk għandhom ukoll l-irġiel iħobbu n-nisa tagħhom bħalli kieku ġisimhom stess. Min iħobb il-martu ikun iħobb lilu nnifsu. Qatt ħadd ma bagħat il-ġismu stess,
iżda jmantnieh u joħsibu bħalma jagħmel Kristu mal-Knisja għax aħna wkoll membri tal-ġisem tiegħu. Għalhekk ir-raġel iħalli l-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru tnejn ġisem wieħed. Dan il-misteru qiegħed ngħid għal Kristu u għall-Knisja huwa kbir. Għalhekk intom ukoll kull wieħed minnkom għandu jħobb lil martu bħalu nnifsu u l-mara għandha ġġib rispett liż-żewġa. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' idejk inti tiekol, ħini jint u risqek tajjeb flimkien. Martek tkun bħal dilja mmiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħax xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek flimkien. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej, ibirkek il-mulej minn Sijon, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha flimkien. Inqumu bil-wifqa. Infaħrek missier sit is-sema u l-ard għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom iċkejknin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil xiex tixbaħ is-saltna tal-Alla u ma xiex se nxebħuha. Tixbaħ lil żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żeraħħa fil-ġnien tiegħu. U imbagħad kibret u saret siġra u l-għasafar tal-ajru marru jbejtu fil-frijej tagħha. U reġa' qalilhom ma xiex se nxebħuha s-saltna tal-Alla. Tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħat qiegħ sakemm għoliet il-ħaġna kollha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm għandna xortina tajba li nisimgħu l-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla ta' kuljum tagħmilna dixxiepli. Ara. Nsegwu l-Ġesu u l-kelma tiegħu. U l-kelma hija dejjem ġdida. Kemm niżbaljaw meta ngħidu dejjem l-istess, il-quddiesa dejjem l-istess. Le mhix dejjem l-istess. Bħalma ċ-ċirkustanzi tal-ħajja mhumiex kollha l-istess. Il-kelma tal-Alla hija dejjem ġdida. Alla jkellimna kull jum, kull jum. U kull jum jistedinna biex nimxu l-qoddim. Ara. Ħa nitkellmu fuq il-qari tal-lum, l-ewwel lezzjoni li smajna mill-Ittra lill-Efesin. Hija silta sabiħa ħafna li titratta dwar l-għaqda ta' żwieġ, dwar il-ħajja fil-familja. Kemm hija sabiħa. Rajt storja ħelwa. Roberto kien avukat u Margot kienet ballerina. Kienu miż-żewġejn u darba minnhom dar Roberto kellu inċident u spiċċa l-isptar. L-isptar kien 40 mejl il-barra minn Londra. U Margot kienet ballerina kull filgħodu kien bakkalliena llum li l-miż-żewġejn huma ikona ġbija tal-imħabba ta' Kristu u l-Knisja. Aħna ngħidu żwieġ huwa sagrament, x'jiġifieri sagrament? Huwa realtà li turi xi ħaġa oħra. Dak huwa sagrament.
nara d-duħan u ngħid hemm in-nar. Sagrament. Nara bandiera u ngħid dik ta' pajjiż. Iż-żwieġ, il-ħajja fil-familja hija ikona, hija ġbija, hija sagrament tal-imħabba ta' Kristu lejn il-Knisja. Kemm hija sabiħa din. U jfakkar fl-għaqda li għandu jkun hemm fil-familja. Fl-għaqda għal diversi drabi San Pawl f'din is-silta juża l-kelma imħabba, imħabba, imħabba. Il-raġel għandu jħobb il-martu, il-mara għandha tirrispetta għandha tħobb il-żewġa, għandhom jgħixu f'armonija ma' xulxejn. Fl-istudju li semmejt, Margot darba qalet del ballerina, qalet ħajti hija żewġi. Il-professjoni tiegħi hija sekondarja. Għala x-sentimenti sbieħ. ħajti hija żewġi. Il-professjoni ballerina, professjoni dik ħaġa sekundarja. Dik mhix importanti. Tolbu l-mulej illum quddiem din is-silta biex nitolbu nkunu nies tal-familja. Illum qegħdin ngħixu fi żminijiet diffiċli. U anke fl-istess familja jista' jkun hemm ir-riskju li kulħadd jaħseb għal rasu. Jista' jkun hemm dan ir-riskju, dan il-periklu li kulħadd jaħseb għal rasu. Le, mhux hekk qed jgħidilna San Pawl, le. Skop wieħed komplementarjetà imħabba vera. Ara ftit. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum. Silta qasira minn San Luqas. Ġesu jagħtina żewġ parabboli tas-Salt Natalla. Konna nistennew li Ġesu qed jitkellem fuq is-Salt Natalla jitkellem fuq eżerċiti kbar, fuq flotot, fuq ajruplani ma nafx. Ma kienx hemm ajruplani dakinhar. Fuq soldati, fuq torrijiet, fuq kastelli. X'hemm dan? Ġesu xebbaħ is-Salt Natalla. Ma daqsxejn ta' żerrija u ma ftit kbira. Ġesu ma jarax l-affarijiet kbar, imma kapaċi l-affarijiet kbar jaħbihom f'affarijiet żgħar. Din il-meravilja, dan il-miraklu, daqsxejn ta' nemmlu bil-kemm taraħ. U għandu il-rasa, għandu jieħu n-nifs, u għandu jiekol, u għara ftit. Alla s-saltna tiegħu. Ġesu, is-saltna talla xebbaħa ma' ħaġa żgħira ħafna. Kambja fl-għamel il-ġubijiet Alla. Għallu kol bħaġa żgħira nistgħu ngħinu din is-saltna talla ta'. Kultant b'kelma għal ġejt. Kelma ta' inkoraġġiment, kelma ta' suġġeriment, kelma ta' korrezzjoni, kelma li mġejn. Ta' apprezzament. Kemm nistgħu nagħmlu ġejt. Kultant b'ġest ċkejken, kemm tista' tagħmel ġejt għas-Salt Natalla. Ejja tolbu l-mulej biex jagħtina d-dawl ħalli nikkollaboraw aħna wkoll fidem. Nitolbu lil Alla li jwassal il-bidu ta' kull opra tajba fit-tmiem biex jisma' dawn it-talbiet tagħna aħna u intendu. Tiġi Salt nagħtek mulej. Tiġi Salt nagħtek mulej. Sabiex l-insara jkunu għalta għammiela bit-talb u l-ħidma tagħhom fid-dinja nitolbu. Sabiex kull bniedem isejb fi smigħ attent tal-kuxjenza tiegħu il-verità u jagħmilha nitolbu. Sabiex dawk li jażlu ma jiżżewġux minħabba s-saltna ta' smewwiet ifakru bil-ħajja tagħhom li Alla jiġi l-ewwel nitolbu. Sabiex din iċ-ċelebrazzjoni ewkaristika tantiċipa dak li qed nistennew bil-fidi nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu kollaboraturi fil-familji tagħna u fis-saltna tiegħek nitolbu. Nitolbu kollha Ruħ Marija Bajjada biex tinsaħ tijietha kollha u twassala fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu.
Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatihom dak kollu li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej ukoll biex tagħtina xita fejjieda faqta ħalli jartna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għal paċi fid-dinja. Nitolbuk biex tagħtina il-paċi dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex ma jażlux it-triq tal-armamenti u tal-gwerra imma it-toroq tal-paċi u tad-dialogu nitolbu. F'dawn il-ġimgħat Monsignor Zqof qiegħed jagħmel il-vjesta pastorali nitolbu biex dawn iż-żjajjar fil-parroċċja tagħna iħallu kothra ta' frott fl-insara tagħna nitolbu. Mulej l-għajnuna tiegħek tqawwina bis-sem tagħna għall-bini tas-saltna tiegħek u sabiex il-ħidma kollha tagħna tkun għall-akbar glorja ta' ismek bi Kristu siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol,
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra x'għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Bajjada li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox taħal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Llum niftakru wkoll f'Dum Manuel Kurmi, llum se jsir il-funeral ta' Dum Manuel Kurmi, saċerdot Awċi li ħadem ħafna, speċjalment il-fundatur tal-Arka Fajnsira. Nitolbu għalih biex il-mulej jilqgħu fil-post tas-sema. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Aħfrinna tnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalin. La ddaħħalniex fi tiġri iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħallsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tal-din tal-ġisem bit-temm testijak Żommi dejjem fid-lejn irħmanna l-muditi tal-lina għadna fil-għadna. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Jenu bil-wifa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbin, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħġbijat bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju, nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.